Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes qal li matul is-sena li għaddiet il-Gvern alloka rekord bla preċedent ta' 465 residenza ta' akkomodazzjoni soċjali. Ħabar ukoll li 1840 familja nataw saqaf fuq rashom bis-saħħa tal-iskema Nikru biex nassistu li tħeġġeġ sidin jikru djar battala lill-Istat għal 10 snin. Żied li grazzi għall benefiċċju tal-kera matul din is-sena madwar 2900 familja qed igawdu minn dawn is-sussidi li laħqu l-10 miljun euro fis-sena. Għalli bejn l-2017 u l-2023, il-Gvern permezz ta' investiment ta' aktar minn 52 miljun euro en 1391 familja issir sita dara. Madwar familja kull jumejn saret sita dara għall-Ministru Galdes permezz tal-iskemi Deposit Guarantee, Equity Sharing, Social Loan, New Hope u Sir Seed Darek. Zid li aktar minn 2240 familja gawdew mill-loti tal-ewwel residenza li tgħin persuni li qed jixtru l-ewwel proprjetà. Waqt li akkuża l-oppożizzjoni li hawn ukoll m'għandha l-ebda pjan li fi żmienha kull ma kienet tal-lokal dan is-settur kien 2 miljun euro fis-sena, il-Ministru Galdes qal li ser tkompli l-ħidma fuq is-sit bħal Farruċ li fuq medda ta' madwar 10,000 metru kwadru u b'investiment ta' 40 miljun ser jinbnew 267 appartament ta' akkomodazzjoni soċjali u madwar 300 garax u spazji għal karozzi. Semma wkoll il-ftuħ ta' servizzi soċjali bħal Dar Teresa għal ommijiet bi problemi ta' saħħa mentali u dar il-kanturiera Fawrex li tipprovdi kura għal persuni b'saħħa mentali. Fl-istess waqt għal il-Gvern ħarrax il-ħidma biex jissilet l-abbużu jissaħħu liġijiet tal-kera biex jissalvagwardjaw u jibbilanċjaw l-interessi ta' sidin u l-kareja. Ix-Shadow Minister għall-Akkomodazzjoni Soċjali Van Bartolo qal fil-waqt li l-Gvern għandu slogan sbieħ, realtà hija li l-lista ta' dawk li huma mingħajr saqaf fuq rashom u dawk li qed jgħixu f'kundizzjonijiet vulnerabbli qed tkompli tiżdied. Elenka kif hemm diversi klassijiet ta' persuni bħal ommijiet u anzjani li jkollhom jitilgħu jinżlu mijiet ta' turġin kuljum minħabba li l-Gvern qatt ma installax lifts fuħut mill-binijiet tal-oqsma soċjali. Għalli rata ta' spekulazzjoni jolja huwa diffiċli ħafna biex żgħażagħ u persuni bitħul baxxu medju jinvestu fl-ewwel proprjetà tagħhom. Is-Sur Bartolo qal il-Gvern irid ikun iktar sensittiv u jindirizza l-bżonnijiet ta' dawk vulnerabbli, fosthom dawk li għandhom diżabilitajiet, vittmi ta' vjolenza domestika u d-dipendenti tagħhom. Mijiet għadhom qed jistennew fil-listi ta' stennija sabiex jingħataw residenzi dinjitużi. Ix-Shadow Minister qal il-Gvern ġdid nazzjonalista jaħdem biex kulħadd ikollu d-dinjità li tixraqlu u li dawk li jinsabu fit-truf tas-soċjetà jingħataw il-wenzu l-appoġġ meħtieġ fil-waqt li jagħti priorità lil dawk li jinsabu fil-faxxa tal-qiegħ fis-soċjetà tagħna.